Fis-sistema tal-kalendarju lunari Ċiniż l-2026 hija sena taż-żiemel tan-nar. Dan ifisser li skont l-oroskopju Ċiniż din hija sena mill-aktar dinamika u movimentata, fejn tiżdied ix-xewqa li jinkiseb aktar u nies ikunu motivati biex iwettqu l-għanijiet tagħhom determinazzjoni. Fil-fatt dan imur pari passu mad-bassir tal-esperti għas-sena 2026 fejn isib li l-andament ta' Malta mistenni jkun tajjeb ħafna. Dan kif pajjiżna mistenni jikseb rekords ġodda s-suċċess tal-qalbiet ambjentali u diġitali. Sa dan it-tant fil-waqt li għal pajjiżi maġuri fl-Ewropa l-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu qed jindikaw prospetti negattivi, għal Malta l-aġenziji kollha jaqblu fuq prospetti stabbli. L-Aġenziji ta' Kreditu jaraw f'Malta oażi ta' stabbiltà li minkejja tiddependi fuq il-kummerċ internazzjonali qed jirnexxilha tkompli tikber grazzi għad-diversifikazzjoni kbira li seħħet fl-aħħar snin u li għamlet lil pajjiżna aktar reżiljenti. Fl-istess ħin l-istituzzjonijiet internazzjonali kollha jaqblu li fl-2026 kif ukoll fis-snin ta' wara Malta se tkun il-pajjiż Ewropew bl-aqwa rata ta' tkabbir ekonomiku. Hawnhekk hemm l-esperti lokali bħal tal-Bank Ċentrali kif ukoll dawk barranin bħal tal-Kummissjoni Ewropea u tal-Fond Monetarju Internazzjonali jaqblu li s-sors ta' din is-saħħa ekonomika se tkun id-domanda domestika. Il-prospetti sodi ekonomiċi ta' pajjiżna mistennija li jwasslu għal żieda oħra fit-talba tan-negozji għal aktar ħaddiema. B'hekk l-ammont ta' dawk li reġistraw għall-impjieg mistenni jibqa' qrib l-1000 persuna jew 7 darbit inqas mill-2012. Fl-istess ħin jidher li l-ammont ta' vaganzi ta' xogħol mistennija jersaq lejn id-9,500. Madwar 9 opportunitajiet ta' xogħol prospettiv għal kull persuna jirreġistra f'pajjiżna. Priorità ewlenija tal-ħidma tal-Gvern fl-2026 se jkun il-qasam tal-ambjent. Dan hekk kif l-ispazji ħodor miftuħa f'pajjiżna mistennija jiżdiedu bil-kbir. Mal-parks eżistenti mistennija jingħaqdu 3 spazji ġodda: Manuel Island, White Rocks u Fort Campbell. Brabta mal-edukazzjoni l-Gvern irnexxielu jnaqqas b'mod qawwi l-proporzjon ta' studenti Maltin li ma jkomplux bl-edukazzjoni post-sekondarja. Tant li mistenni li s-sena dieħla pajjiżna l-ewwel darba jaqbes il-medja Ewropea fejn tidħol it-tkomplija tal-istudji akademiċi.